B'investiment li ammonta għal 1.9 miljun euro, tlesta l-bini mill-ġdid tal-breakwater u l-mollijiet fin-naħa ta' ġewwa tal-bajja ta' Marsa Scala. It-tlestija ta' dan il-proġett li sar minn Infrastructure Malta tħabbret mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia, mis-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Alicia Buġejja Sajt waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol. Dan il-proġett kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u s-Sajt rar kostruzzjoni ta' 140 metru ta' mollijiet tul triq San George qrib il-Knisja ta' Marsa Scala. Dan kif wara xiren ta' snin ta' erożjoni tal-baħar inqasmu l-uċuħ tal-konkos tal-pedamenti tal-mollijiet u fl-aħħar snin partijiet minnhom saħansitra waqgħu fil-baħar. Issa dawn inbnew b'mod aktar siguru modern, bl-użu ta' ħajt għal mewġ biex jipproteġi lil kull min ikun qed jimxi u l-binjiet ta' faċċata. Dan il-proġett lesta bl-installazzjoni ta' slilem siguri u għajnuniet oħra għan navigazzjoni tal-baħħara. Il-Ministru Aron Farrugia tkellem dwar l-importanza li tkompli tissaħħaħ l-infrastruttura marittima ta' Malta. Huwa post frekwentat mis-sajjieda u lek ħantuhom ħajja ġdida issa b'dan ix-xogħol li għamilna. Titkellmu dwar bċejjeċ tal-baħar għal-leġer illi wkoll għandhom serħan il-moħħ għax għandhom il-qoħ aħjar, imma wkoll it-turisti illi jżuru din iż-żona partikolari u residenti li jgħixu hawnhekk u għal ħafna żmien kienu abbandonati. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet enfasizza dwar l-importanza ta' dan il-proġett li sar blajnuna ta' fond li permetta lil pajjiżna jinvesti madwar 23 miljun euro fl-industrija tas-sajt u komunitajiet ta' madwar il-kosta. Dan huwa parti minn proġetti kbar illi apparti Marsa Scala naraw li Marsa Xlok Għawdex u anki l-marfa ikonna breakwaters u molli ġodda għalfej għas-sajjida tagħna biex jifrankaw il-flus anka fuq problemi li sta jkollhom bit-temp minħabba l-elementi. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajt spjegat kif b'dan il-proġett infrastrutturali se jgawdu is-sajjieda skaliżi. Hawnhekk għandna aktar minn 200 sajjied reġistrati qed nitkellmu fuq sajjieda professjonali kif ukoll dilettanti li permezz ta' dan il-proġett se nkunu qegħdin nofrulhom serħan il-moħħ fejn id-dajjes tagħhom issa jkunu aktar sikuri mill-maltemp. It-tim tal-infrastruttura marittima ta' Infrastructure Malta qed jibni mill-ġdid breakwater ieħor f'Buġibba li se jiżviluppa l-breakwater l-antik f'terminal ġdid tal-passiġġieri u jestendi dan il-mod alternattiv ta' vjaġġar. Intant għaddej ukoll it-testjar ta' tamir elettroniku fix-xatt ta' Boiler Wharf fl-Isla bħala parti mill-proġett tax-Shore to Ship li se jnaqqas b'aktar minn 9% it-tniġġis tal-arja li jipproduċu il-cruise liners u vapuri oħra li jżuru pajjiżna.